Raymond Saliba huwa pulizija rtirat b'karriera ta' 35 sena u għalih dak li għamel l-erba' ma kienx xejn għajr reazzjoni immedjata għall-istint naturali li għandu li jsalva l-ħajjiet. L-erba' filgħaxija l-ħabta tas-seba' Raymond kien f'taslima bil-qiegħda għall-kwiet fuq bank quddiem ix-xale jammira l-qawwa tal-baħar far id-dud. Xena mill-isbaħ meta tkun qed tammira mill-irdoss ta' bank, iżda waqt li kien qed japprezza l-qawwa tal-baħar, Saliba f'daqqa waħda ran-nies jinġemgħu mal-ħadit tax-xatt. Qrib baħar ferm aktar kalm minn dak ta' dakinhar huwa spjegalna kif dak il-ħin ittawwal lejn il-mewġ qawwi u ntebaħ li kien hemm żewġ persuni f'diffikultà fil-baħar u niżel jiġri jagħti l-ewwel għajnuna. Jiena bdejt ngħidulhom dak il-ħin ġibu li ħabel peress li ma kien hemm ħadd, ma kien għadu ġiħat l-CPD, l-Pulizija u laqqas l-ambulanza. Konna jiena u xogħol biss. Bdejt ngħidulhom ġibu li ħabel, inżilt, inżajt il-flok li kelli u nżilt sa fejn kien hemm l-blat. Raymond qalilna kif xi mumenti it-tfajjel ma bedix jidher fil-Baħar Iswed u fhem minnhom der mitluf minn sensieħ f'wiċċ il-baħar. Fl-istess waqt, Sean Mary niżel fil-baħar biex jgħin liż-żewġ persuni. Wara daqs 5 minuti, 10 minuti wara ġew il-CPD, kellhom ħabel, waħed minnhom intrabat bil-ħabel u jien mill-art qatt intih il-ħabel ftit sakemm wasal fejn Sean li kienet iżomm liċ-Ċiniż dak il-ħin. Kif olli li jdej ħamli sinjal, jiena bdejt niġbed bil-mod lejn l-art sakemm waslu mal-blat, jiena nżilt sa nofsi mal-blat fil-baħar sakemm waslu ħdejja. Kif nawwiluli, kif tas-CPD nawwilli liż-żagħżugħ Ċiniż, jiena ħtaftlu jdejh, tellajtu miegħi peress li ma kienx fih persuna ħafna. L-eks pulizija tella li tfajjel fuq l-art u dawru fuq ġembu biex ftit wara wasal fil-post tim mediku li kompla jassistih. Raymond spjegalna kif hu seta' jagħmel dak li jagħmel għax kien imħarreġ u issa li wieħed għandu jkun jaf eżatt x'qed jagħmel meta jmur biex jagħti l-għajnuna f'każi bħal dawn. Kieku ma kellix daw il-kwalifiki, ma kont se ninżennejn persuna. Illum pensjonant Saliba qalilna li l-35 sena servizz li tar il-pajjiżna kienu miżawda esperjenzi differenti, iżda din ta' din il-ġimgħa ħaditu lura 16-il sena għat-22 ta' Ottubru tal-2005. Dakinhar għal-ħabta tal-5 ta' filgħodu, il-Pulizija kienet irċevit rapport li kienet waqgħet karozza fil-baħar f'Marsa Skala. F'dak il-jum ta' Ottubru pajjiżna kien inħakem minn grigalata qawwija. Kwarta wara li rċevew dak ir-rapport, Saliba kien f'sularu nofs font taħt il-baħar, fazza li għamel bin-nifs. B'xorti tajba huwa konferma li fil-karozza li kienet maqluba rasa l-isfel u bidwala dom mixawlin ma kien hemm ħadd. Dakinhar kien ingħata ċertifikat ta' rikonoxximent għall-atterojku tiegħu mingħand il-Kummissarju ta' dak iż-żmien John Rizzo. U din il-ġimgħa minkejja li ilu ma jilbes uniformi tal-korp huwa reġa' kien strumentali biex ġew salvati żewġ ħajjiet.